Diżappunt kbir fost eluf ta' Maltin u Għawċin il-ħadd filgħodu kienu preżenti fil-pjazzett sewlenin f'pajjiżna biex iselmu li Kristur Xoxt fl-akbar festa tal-Knisja Kattolika. Maltempa ta' qawwija u m'għandniex ngħidu xejn mistennija sfrattat il-purċissjoni kważi fil-lokalitajiet kollha fejn kellu joħroġ lil Xoxt. F'lokalitajiet bħal huma Bormla u Lisla l-maltemp kien antiċipat u l-istatwa ta' lil Xoxt ma ħarġitx. F'oħrajn lil Xoxt ħareġ b'mod normali iżda ddaħħal wara ftit tal-ħin minħabba x-xita qawwija. Il-ħadd filgħodu Kru ta' One News kien fil-lokalità tal-Birgu, waħda mill-lokalitajiet fejn minħabba x-xita l-istatwa ta' lil Xoxt kellha tiddaħħal ftit minuti wara li nħarġet. Din hija l-unika ġirja tradizzjonali minn total ta' 11 illi lil Xoxt tal-Birgu kellu jagħmel. Malli l-istatwa waslet fil-pjazza tar-Rebħa, jiġifieri pjazza ewlenija tal-Birgu, ħalba xita sfrattat din il-festa fost paniku dwejjaq ma' dawk preżenti illi bdew ifittxu fejn jiskennu. Apparti tliet tibliet tal-kottonera l-purċissjoni tal-lil Xoxt sfrattat fiż-Żejtun, San Ġorġ u San Bassjan f'Ħal-Qormi, ħallu għaw Rabat. F'Għawdex ix-xita qawwija sfrattat il-purċissjoni tal-lil Xoxt li kellha ssir fin-Nadur, fix-Xara u fil-Belt Viktorja. Mal-ħin it-temp b'nazza u tard wara nofsinhar saret il-purċissjoni tradizzjonali bil-vara ta' Kristur Xoxt f'lokalitajiet oħra, fosthom il-Mosta, il-Belt Valletta u ż-Żebbuġ Għawdex.